Fil-katekiżi tagħna llum eżistija xtaqt li nirrifletti magħkom skużawni, ftit ħsibijiet dwar il-ġrajja tal-miliet li aħna qegħdin niċċelebraw. Importanti li jekk nippruvaw neħlu f'ċerta riflessjoni anka mill-aspett ta' kultura li qed titbiddel tant fi żminijietna. Żgur kif ħafna minnkom tafu eżistija aħna Ġesu ma twilidx fil-25 ta' Diċembru. Allura għaliex il-miliet il-Knisja tiċċelebra t-twelid ta' Kristu fil-25 ta' Diċembru. Hemm raġuni storika, kulturali, reliġjuża għaliex. Dan iż-żmien eżisti jridu nifhmu li l-Knisja fil-bidu twildet bħala komunità nisranija ċkejkna, f'kultura f'dinja li ma temminx b'Ġesu Kristu li hu l-iben tal-Alla li sar bniedem. Dan iż-żmien il-kultura pagana, dawk li ma jemmnux f'Ġesu, kienu jiċċelebraw il-festa ta' Alla Xemx. L-insara fehmu li x-xemx vera tagħhom, id-dawl vera tal-ħajja, Alla li huwa vera minn dawl mhijiex ix-xemx imma huwa Kristu. Allura, waqt li d-dinja pagana kienet tiċċelebra l-festa tal-Alla Xemx, l-insara dew jiċċelebraw il-festa ta' minnu id-dawl vera tad-dinja, Ġesu, li ġie fid-dinja biex idawwa lil kull bniedem kif jgħidilna l-prologu ta' San Ġwan. U bekk eżisti l-insara bdejna niċċelebraw it-twelid ta' Ġesu fil-25 ta' Diċembru. Dil-festa tal-miliet li ħadet post il-festa ta' Alla Xemx. Mela minn festa pagana saret festa nisranija. 2000 sena wara eżisti llum il-ġurnata f'diversi postijiet sfortunatament qed nerġgħu mmorru lura kif kienu l-affarijiet qabel ma ġie Ġesu. Il-miliet għal 20 ta' snin, mijiet ta' snin kien festa nisranija, illum il-ġurnata ma nistgħu nħarsu il-25 ta' Diċembru bħala festa sempliċiment it-twelid ta' Ġesu. Għaliex diversi nies ma jiċċelebrawx it-twelid ta' Ġesu. Imma jiċċelebraw is-solidarjetà mal-oħrajn, jiċċelebraw ir-relazzjonijiet ta' bejniethom, jiċċelebraw kif uħud qegħdin isejħu fl-Ewropa mhux aktar Christmas imma Winter Festival. Festival ta' relazzjonijiet, ta' apprezzament, ta' ringrazzjament matul dan l-istaġun tax-xitwa. Però maqtuħ kompletament minn Sidna Ġesu Kristu. Għandna diversi affarijiet li jsiru fil-miliet, Christmas lunches, Christmas dinners, Christmas parties, kulħadd jagħmel drinks fuq ix-xogħol, etc. Però ir-realtà hija li fuħut minn dawn Ġesu nieqes kompletament imma qegħdin niċċelebraw biss lil nafusna. Din hija ċirkustanza li aħna qegħdin ngħixu fiha. U aħna bħala nsar eżistijej. Huwa faċli ħafna illi anka aħna nittieħdu mir-realtà tad-dinja, mill-mod kif id-dinja tħares lejn iċ-ċelebrazzjoni ta' dan iż-żmien. Li anka aħna fina eżisti Ġesu jista' jitnaqqar u jitnaqqar ħafna. Allura importanti li bħala nsara nifhmu ftit eżattament bil-ġrajja tal-miliet aħna x'qegħdin niċċelebraw, x'qegħdin nifhmu. Hemm diversi aspetti li nistgħu nirriflettu fuqhom ħnaqsam ftit minnhom magħkom eżisti għal matul dan iż-żmien dan hu l-perjodu festiv illi l-Knisja tfakkarna f'din l-inkarnazzjoni ta' Ġesu. L-ewwel ħaġa li xtaqt naqsam magħkom aħna il-miliet mhux sempliċement il-birthday ta' Kristu. Għaliex bil-birthday nifhmu persuna li titwieled qabel ma kienx teżisti u s-sabdiet teżisti. Mentri Ġesu mhuwiex hekk. Ġesu kien jeżisti minn dejjem. Ġesu, it-tieni persuna ta' Trinità Qaddisa kien jeżisti minn dejjem. Mela il-miliet x'ġab differenti. Dan Alla li jeżisti minn dejjem issa jidħol fl-istorja tal-bniedem b'mod ġdid. Mhux bħala Alla spiritu, imma bħala t-tieni persuna ta' Trinità Qaddisa illi tieħu fuqha l-umanità tagħna stess u jsir wieħed minnha. U bekk it-tifsira ta' Alla magħna issir xi ftit ukoll Alla bħalna f'kollox barra mid-dnub. Mhix biss Alla magħna, Alla dejjem kien magħna. Però d-differenza li Alla magħna l-Emanuel sar Alla bħalna f'kollox barra mid-dnub. U għandna eżistijej rridu nifhmu mela aħna qed niċċelebraw fil-miliet
il-mod ġdid kif Alla daħal fl-istorja tal-bniedem. Il-mod ġdid kif Alla urina l-imħabba tiegħu. U allura mistoqsija fundamentali aħna rridu nistaqsu fil-ħajja tagħna. Jiena tinħalli l-mulej jidħol b'mod ġdid fil-ħajja tiegħi. Il-miliet tiegħi jista' jkun illi forsi sissa jiena kont middemmur il-quddis nhar ta' ħadd, u l-mulej jrid jidħol b'mod ġdid f'ħajti billi nibda mmur quddis kuljum. Jista' jkun jiena kont bniedem nitlob ir-rużarju u l-mulej jrid jidħol b'mod ġdid f'ħajti billi nibda nitlob il-Bibja bl-Iskrittura. Jista' jkun li jiena nitlob waħdi u l-mod ġdid kif Alla jrid tidħol f'ħajti billi nibda nitlob ma' komunità, ma' grupp. Jista' jkun il-mod ġdid li jiena bniedem ta' talb, ta' adorazzjoni u l-mulej jidħol f'ħajti biex nibda ngħin il-foqra, il-batuti. Il-miliet eżistijaj huwa mument fejn aħna rridu nistaqsu Alla kif qed jidħol fil-ħajja tiegħi. Għax jista' jkun li aħna illa Alla qfilnieh f'kaxxa fil-ħajja tagħna. Alla sa fejn għandu jasal, Alla x'jista' jagħmel, Alla x'm'għandux jagħmel f'ħajti. U għajla nirrealizzaw li l-mulej jista' jkun qed jagħmel li stedin ġodda fil-mixja tal-ħajja tiegħi. U allura aħna eżistijaj rridu nkunu ħafna konxi kif nu dan il-mod ġdid li Alla qed jidħol f'ħajti. It-tieni ħaġa li l-miliet anke jekk jista' jispirana biex nirriflettu fuqha hija l-fatt li Alla ġie jħobbna. Però ma ġiex iħobbna kif jifhmu, ġie jħobbna kif nifhmu aħna. Ġie jħobbna b'lingwaġġ uman. Ġie jħobbna b'lingwaġġ ta' bniedem. Ġesu ħabbna b'qalb umana. U allura din hija talima anke għalina, aħna qegħdin nħobbu l-xulxin b'tali mod illi ħadd ieħor jifhem li qed tħobbu mhux kif taħseb int li għandek tħobb, kif ħadd ieħor jifhem illi għandek tħobbu. Jien jekk niġi ngħidlek inħobbok biċ-Ċiniż, inħobbok inkun qed ngħidlek imma ma tifhimnix, probabbilment. Imma jekk ngħidlek inħobbok bil-Malti hemm ċans ħafna ikbar tifhimni. U Ġesu lilna ġie jkellimna b'lingwaġġ li nifhmu aħna ta' bnedmin li aħna. U dina wkoll tkun mod kif aħna nistaqsu lil nfusna, il-mod kif jiena qiegħed inħobb, ħadd ieħor qiegħed iħossu li hu maħbub. Qiegħed inħobb il ħadd ieħor fil-bżonnijiet verament tiegħu, jew kif naħseb jien, kif jidher lili, inħobb kif komdu jiena nħobb. Ġesu jiskomoda lilu nnifsu biex iħobbna kif aħna inħossuna maħbuba, kif aħna narfu illi nkunu maħbuba fil-ħajja. It-tielet riflessjoni eżisti li xtaqt nagħmel hekk fid-dawl ta' din il-ġrajja tal-miliet. Ġesu meta jiġi biex jitwielet, il-kol nafu l-kelma Alla tgħidilna li ma kienx hemm post għalihom fil-lukanda. ċemm il-bidunet Ġesu ma jiġux mill-quħ. Id-dinja aljenata għaddejja bil-festi tagħha, għaddejja bil-ħajja tagħha, u għaljenata minn dan Alla li diħal fl-istorja ta' kuljum u m'għandix post għalih. Aħna rridu nistaqsu aħna kaħniex wisq aljenati bix-xogħol tagħna. Mhux biss, jekk aħna ħniex wisq aljenati anke bl-attivitajiet reliġjużi tagħna, bil-quddies, bil-liturġiji tagħna, bil-fundraising, bl-opri ta' karità. Għax anke dawn jistgħu jaljenawna minn Alla eżistijaj, meta dawn isiru skop fihom infushom. Aħna jista' jkollna l-isbaħ liturġiji, l-isbaħ quddies dan iż-żminijiet, imma verament qed nintaqgħu mal-Alla, jew qed nieħdu pjaċir fiċ-ċelebrazzjonijiet li nagħmlu aħna biex ngħidu kemm aħna tajbin kemm morna tajjeb. Għax allura maħniex differenti mid-dinja li tiċċelebra lilha nfisha. Id-dinja tiċċelebra lilha nfisha u x'kapaċi tagħmel barra mill-Knisja. U aħna niċċelebraw lilna nfusna x'kapaċi nagħmlu aħna fil-Knisja. Jekk il-quddies tagħna mhumiex jgħinuna nintaqgħu mal-Alla, aħna wkoll aljenati fil-Knisja. Jista' jkollna l-isbaħ kor, l-isbaħ pritki, l-isbaħ quddies kantat, l-isbaħ affarijiet ta' liturġija u jalla jkollna. Però jekk dawn mhumiex jgħinuna nintaqgħu ma' Ġesu fil-verità, allura aħna aljenati fil-Knisja. L-istess liturġija tal-jenana. L-istess karità tista' tal-jenana eżistijaj. Jekk aħna l-qalb tagħna f'daw il-momenti mhijiex tiltaqa' fil-verità ma' Ġesu.
Il-raba ħaġa li nixtieq nirriflettu fuqha f'dan iż-żminijiet tal-miliet eżistijaj. Għandna żewġ figuri tant eżista Marija u Giuseppi li ma nistgħux nifriduhom minn xulxin. Daw iż-żewġ figuri li wieħed għandu silenzju totali San Giuseppe, il-Madonna għandna ftit kliem tagħha, però tnejn għandhom xi jgħalmuna kif nilqgħu l-esperjenza ġdida ta' Alla fil-ħajja tagħna. Marija turina illi Ġesu jidħol f'ħajjitna bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Hekk jgħidilha l-Anġlu Gabriel. Meta tgħidi kif ikun dan la darba ma narafx raġel, ir-risposta hija l-Ispirtu Santu jinżel fuqek. Il-Madonna eżisti f'dan iż-żmien tal-miliet tallimna kif niftħu qalbna l-Ispirtu Santu għaliex huwa hu li jwellet il-Ġesu fil-qalb tagħna. Huwa hu li jġib il-preżenza ta' Ġesu f'ħajjitna. Allura dan iż-żmien tal-miliet profondament għandu jkun żmien tal-Ispirtu fil-ħajja tagħna. Tal-Ispirtu ta' Alla li huwa biss li jista' jiftħilna qalbna beraħ għal Ġesu biex nifhmu l-kelma tiegħu, biex inħobbu l-Ġesu, biex il-Ġesu nilqawh fil-verità biex jitwieled fil-ħajja tagħna. Ejjew nitolbu lill-Ispirtu Santu eżisti. Minn San Giuseppe imbagħad nistgħu nitalmu kif nilqgħu din l-esperjenza ġdida ta' Alla fil-ħajja tagħna billi nkunu ubidjenti lejn il-kelma. Jekk Marija hekk turina din il-qawwa tal-Ispirtu li nitelqu f'idejh biex il-kelma ssir laħam titweled fina, min naħa l-oħra Giuseppe jurina l-ubidjenza. Il-Madonna turina l-abbandun fih il-kelma tal-Alla. San Giuseppe jurina l-ubidjenza lejn il-kelma tal-Alla. Kull darba li Alla kelmu fil-ħolm permezz tal-Anġlu, Giuseppe jobdi, jagħmel dak li qallu. U bekk timxi l-ġrajja tal-familja ta' Nazaret. U allura nkaħna f'dan iż-żmien dun nistaqsu ma aħna kemm qegħdin inħallu dan Alla jidħol fil-ħajja tagħna billi nobdu l-kelma tiegħu. X'ħafna drabi mill-kelma tal-Alla minnija hemmhekk biex inqasqsuha, neħdu minnha li jridu, kulħadd ifissirha kif jaqbillu, kulħadd jitlob x'jaħseb hu fuq il-Bibja, l-opinjoni tiegħu, u l-kelma tal-Alla ma dix il-kelma ta' Alla imma wiġniha fil-kelma tagħna u ġibnija opinjoni pubblika. Jekk aħna rridu l-Alla jidħol b'mod f'ħajjitna, rridu nobdu l-kelma tiegħu, rridu nisimgħu l-kelma tiegħu. Kif għamel Giuseppe. Dan iż-żmien tal-miliet anke eżistijaj jiġbdilna l-attenzjoni l-raba punt lejn ir-rajja. Ir-rajja huma dawk illi jilqgħu l-ewwel aħbar ta' twelid ta' Ġesu. Ir-rajja nis sempliċi, nis foqra, nis ma kienux nis-sinjuri ta' barra minnaw, nis ordinari. U dina tallimna ħafna eżisti li biex aħna nilqgħu din l-aħbar irid ikolna ċerta faqar ġewwa fina. Il-foqra biss eżisti lilhom jiġi mħabbar il-Vanġelu, lilhom bat nixxandar il-bxara tajba lil fqajrin. U din eżistijaj tkun anka moment ta' riflessjoni għalina. Mhux biss li Ġesu sar fqir, imma anka l-għażla tal-anġli lil min kienet lin nies sempliċi u foqra wum li rajja. Aħna jekk din hix l-għażla tagħna. Aħna ħniex nibdew mill-foqra. Fl-evanġelizzazzjoni tagħna, fil-knejjes tagħna, fil-komunitajiet reliġjużi tagħna, fl-qdiet u l-movimenti tal-Knisja. Aħniex verament nibdew mill-foqra. U mhix verament fiċ-ċentru tal-mixja u tal-ħajja tagħna. Mhux biex neqdew bihom biex nħossuna qed nagħmlu l-karità, imma li narfu li huma l-maħbubin ta' Alla li minnhom irid jibda jwassal il-Vanġelu. Il-foqra huma dawk li se jikkonvertuna. Il-foqra huma dawk li lilna jħorġuna mill-egoiżmu tagħna, mid-dnub tagħna, mill-indifferenza tagħna, mill-kumditajiet tagħna. Jekk ma nħallux il-foqra jiskomodawna eżistijaj. Jekk il-foqra ma jiskomodawx il-Knisja. Jekk il-foqra ma jiskomodawx eżistijaj il-knejjes tagħna. Jekk il-foqra ma jiskomodawx iċ-ċelebrazzjonijiet tagħna, l-ilbies tagħna, id-deb u l-fidda tal-knejjes tagħna. Jekk ma jiskomodawniex eżistijaj, jekk ma jċanfrunix, jekk il-foqra ma jwasslunix biex nieħdu deċiżjonijiet ġodda fil-ħajja tagħna. Allura aħna l-ispirtu tagħna huwa kontra l-miliet u mhuwiex miliet fil-verità. Fil-Knisja stess nagħmlu karikatura tal-miliet. U noqogħdu attenti li nġudikaw id-dinja
li dbedet minn Kristu, għax jista' jkun li fil-Knisja stess uħud minna dbedna minn Kristu, aħna minn aħna. L-għażla li jagħmel Alla fil-miliet tkun l-għażla tagħna li mhijiex ta' darba fis-sena għax hemmhekk nagħmlu l-Vanġelu karikatura biex nagħmlu xi ħaġa tal-okkażjoni, ħaġa li erdet il-pastorali tal-okkażjonijiet. Issa ġil-miliet nieħdu sib il xi ħadd, u mbagħad flajt, u mbagħad fil-festa, u matul is-sena nabbandunaw kollox. Dak li ngħiru li d-dinja tagħmel nagħmluha aħna stess fil-Knisja tandrabi. U noqgħdu attenti sisti, l-kol kemm aħna bħala nsara. Irridu nikkonvertu li din issir lifestyle. Mhijiex faċli, għax aħna l-kol kemm aħna komdi kif aħna. Biex il-foqra jeskomodawna irridu niċċaqalqu, irridu nibidlu u mhijiex faċli. Għax drajna kif aħna. Il-ħames ħaġa li totnek eżisti f'dan il-momenti għal-figura tal-anġli. L-anġli kemm jidru hekk f'dan iż-żmien tal-miliet. It-tħabbira ta' Gabriel, lil Zakkarija, lil Madonna, l-anġli li jħabbru lil Rajja, l-anġlu li kellem il-Giuseppi. Il-kelma anġlu tfisser kelma messaġġier. Hekk tfisser. Kelma anġlu hija messaġġier. L-anġli jiġu iwaslunna l-messaġġi ta' Alla fil-ħajja tagħna. U aħna rridu nistaqsu lil nfusna kemm aħna messaġġiera. Jekk aħna ħnixkom din iċċelebraw biss din il-ġrajja tal-imħabba tal-għalina, jew aħna ħnix ħabbara ta' din il-ġrajja għalina. Irridu ċertament niċċelebrawha fil-miliet f'dan iż-żmien, però ukoll inħabbruha lill-oħrajn. Gwaj għalina jekk dan iż-żmien tal-miliet isir biex ċelebrazzjoni fil-knejjes tagħna, irid isir tħabbira fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Il-tant nies li forsi huma mdejqin li qatgħu qalbhom mill-ħajja, nies li jispiċċaw vittmi ta' droga, tal-użura, tal-alkohol, nies li qed jitkissrhom iż-żwieġ tagħhom, nies li bħalissa iħossuhom mdejqin waħedhom f'solitudni, nies li m'hemm ħadd min iħobbhom, nies li qed jiddubitaw mill-eżistenza tagħha, nies morda li huma disprati bil-mar tagħhom. Aħna rridu nħabbru li dawn ħutna eżistijaj, din l-aħbar li twieled Ġesu l-Messija, li dak li aħna maħniex kapaċi nagħmlu. Nemmnu kif hemmet il-Madonna li għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. Tant drabi aħna naqtaw qalbna għax nifokaw fuq lil nfusna, nifokaw fuq aħna x'ma nistgħux nagħmlu, flok nifokaw fuq Alla x'jista' jagħmel. Għandna bżonn eżistijaj hekk li bħal l-anġli aħna nsiru ħabbara. Jew ma naqtawx qalbna bil-kelma, bl-eżempju tagħna, b'kull ċirkustanza fil-ħajja tagħna. Jew nkunu ħabbara tal-mulej, jew nħabbru lil xulxin dak li Alla għamel magħna, dak li Alla qiegħed jagħmel magħna. Dan iż-żmien tal-miliet eżistijaj aħna jġib ħafna solidarjetà. Ejjew neħdu l-opportunità li anke fejn isiru ċelebrazzjoni tal-miliet mhumiex insara. Ma niddejqux li aħna nkunu preżenza nisranija f'din id-dinja li qed tiċċelebra tant affarijiet dan il-mument, mhux kulħadd jiċċelebra l-istess ħaġa. Imma jew nirriflettu ftit eżistijaj. Kif aħna nistgħu jkollna preżenza nisranija f'mumenti li mhumiex insara. X'nifhmu bihom? Fejn għafin, jekk fuq ix-xogħol għandek parti bħalissa tal-miliet. Ma ġifieri qed tiċċelebraw it-twelid ta' Ġesu? Niddubita. Ma niċċelebraw ħbiberija ta' bejnietna. X'jiġifieri konna preżenza nisranija f'ambjenti ta' ċelebrazzjoni mhux insara. Waħda mill-affarijiet li nissuġġerixxi bħalissa jkollna ħafna alkohol għaddej dawn il-jiem. Ejjew aħna nkunu moderati fl-alkohol li nieħdu. Nevitaw bħala nsara li niskru, li neqirdu li nafusna. Bħalissa jkollna ħafna ħela ta' ikel bir-radam, bla doċ. Ejjew bħala nsara ma naħlux ikel. L-ikel li aħna naħlu fil-familja, fil-parties, fl-ikliet barra, il-restaurants. Il-ħela ta' ikel hija ta' mistħija, hija ta' dnub mejjed. Meta qudiem tant nies li qegħdin imutu għax m'għandhomx ikel u aħna niċċelebraw b'dil-ħela kollu. Ejjew nkunu nsara fil-parties. Mhux billi ma niċċajtawx doppju sens biss, mhux billi ma nħawdux.
imma anka billi nkunu moderati fl-ikel u fix-xorb tagħna. Ma jfissirx li ma nifirħux, ma jfissirx li ma tuħux affarijiet, però ma naħlux. Ma nordnawx affarijiet li nafu li ħanarmuhom mhux se nużawhom. Fejn jidħol l-ikel eżistijej, kemm ħela ta' ikel, sim il-qalb, meta tant nies jistgħu jgawdu b'din il-mod. Preżenza nisranija tagħna eżistijej f'ambjenti hekk ta' ċelebrazzjoni mhux insara, tfisser ukoll illi jekk sħabek tax-xogħol iddeċidew li jagħmlu att ta' solidarjetà fejn fien jiġbru xi ħaġa għal xi istitut, għal xi fondazzjoni, ma nafxiex. Ejjew ma niġbrux dejjem għal laqdiet popolari, laqdiet magħrufa. Issuġġerixxi l sħabek għamel find out taqdiet ta' gruppi u persuni li forsi ma tantx jafu bihom għax il-medja ma tantx tirreklamhom, imma xorta għandhom bżonn. Ejjew ma neħtlux fit-trends tal-popolarizmu fil-karità. Imma l-karità tagħna, is-solidarjetà tagħna narawha li tkun anke ma' min mhuwiex kapaċi jitlob il-bżonn tiegħu imma il-bżonn li inti tfittex il-bżonn tiegħu. Ejjew allura jkollna din it-tip anke ta' preżenza nisranija. Ejjew anke nkunu nsar eżistijej fl-għażriet ta' rigali li nagħtu u x'nagħmlu b'dak li naqalgħu. Kemm hu faċli li fir-rigali naqalgħu dan iż-żminijiet naqalgħu affarijiet ta' teknoloġija, mobiles, tablets, computers, laptops, video cameras, kameras ta' ritratti, ħwejjeġ. U kemm affarijiet nispiċċaw narmuhom sempliċement għax issa għandi xi ħaġa ġdida. Ejjew naraw il-kuxjenza tagħna quddiem dan kollu eżisti. Ma jfissirx li għax inti qlajt dak li għandek issa jrid jintrema, ma jibqax jintuża, ara se tagħmel, għamel għażliet. U xi drabi ma jfissirx dejjem li għandek twarrab il-qadim u tagħti l-ġdid il xi ħadd ieħor għall-karità. Ara għandek xil-gazz u l-kuraġġ li żomm il-qadim għalik u l-ġdid li qlajt tagħti dak rigal il ħadd ieħor għal minnu fil-bżonn. Dan x'ġifieri nkunu preżenza nisranija ta' nsara f'soċjetà, f'ambjenti li mhumiex insara. Il-bija aħna tkaxkarna sempliċement fil-bija tad-dinja. Tkaxkarna mill-realtà. Jiġifieri jekk il-milit tagħna huwa li nagħmlu kull ma jagħmel kulħadd plas li mmorru l-qudiesa, però m'hemmx bidla fil-lifestyles tagħna, fil-mod kif aħna ngħixu, fil-mod kif aħna niċċelebraw, fil-mod kif aħna nkunu preżenti. Allura noqogħdu attenti. Aħna għandna bżonn bidla radikali mill-qiegħ eżistijej. Dan il-milied, dan iż-żmien jiġi biex ikoll kemm aħna nikkonvertu, nitbidlu u nitbidlu għal ħaġa waħda. Għax aħna maħbuba, għax aħna skoprejna li mħabba Alla, għaliex il-muriet uħroġna mill-egoizmu tagħna biex bil-mod kif uħobbna aħna wkoll inħobbu l-oħrajn. Ejjew f'dan iż-żmien tal-miliet nitolbu u nitolbu mill-qalb għal xulxin ħalli kulħadd eżistijej jista' jiltaqa' mill-ġdid ma' Ġesu, ħadd ma jaqta' qalbu, kulħadd ikollu t-tama li jista' jibda mill-ġdid mal-mulej.